Il-mod kif qed jopera l-Gvern fl-amministrazzjoni pubblika juri nuqqas ta' kontabilta, trasparenza u meritokrazija. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem ewlenija Laburista s-Servizz Pubbliku Helena Dalli irreferiet tar-rapport tal-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku li qalet li jirrifletti l-mod ta' kif Gonzi PN qed juża l-amministrazzjoni pubblika għall-interessi politiċi tiegħu. Ir-rapport jitkellem dwar l-użu mill-positions of trust fejn il-Gvern qabbad in-nies mhux abbażi ta' mertu imma x'jafdhom u għax huma politikament aċċettabbli għalih. Bil-Kummissjoni tgħid li dan qed jiġri fil-livelli kollha tas-servizz pubbliku. Skont ir-rapport tal-Kummissjoni dan qed isir b'abbuż kontra l-liġi. Il-Kummissjoni proponiet biex f'każijiet fejn il-Gvern ikun irid jappunta persuni f'positions of trust, il-Gvern jagħti prova li dan se jsir fl-interess pubbliku, kif ukoll li dawn il-pożizzjonijiet għandhom jgħaddu mill-iskrutinju tal-istess Kummissjoni. Il-Gvern iżda baqa' ma weġibx għal din il-proposta. Helena Dalli qalet li l-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku twaqfet bil-Kostituzzjoni ta' Malta u għaldaqstant min ikun qed jinjora awtorità kostituzzjonali. Qalet ukoll li r-rapport ikompli jiżvela d-dettalji dwar l-ingaġġ ta' konsulenti mad-Dipartiment tas-Saħħa fejn wieħed minnhom lanqas kellu ċertifikat meħtieġ għal dan il-post. Issa għandna wkoll illi il-Ministru laqas irid jgħid min kienu dawn in-nies fuq il-bord tal-għażla. Dan huwa mod xejn trasparenti u demokratiku kif isiru l-affarijiet u għalhekk aħna ngħidu illi il-poplu Malti għandu jkollu tweġiba għal dawn il-mistoqsijiet illi qegħdin nagħmlu. Helena Dalli temmet tgħid li huwa tal-mistħija li l-Ministru qed jaħbi dan il-każ, speċjalment wara li l-Kummissarju għall-Protezzjoni tad-Dejta qal li dawn l-ismijiet għandhom jixxandru.